Il-Kunsill Lokali Laburista tal-Qala qiegħed jappella mill-ġdid u jitlob għas-sospensjoni immedjata tal-permess ta' żvilupp ta' villa fl-inħawi ta' Ħalmuxi fil-Qala. Il-Kunsill Lokali tal-Qala kien ħareġ kontra d-deċiżjoni tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li kien ta' permessa biex tinbena villa minflok Majra li tinsab barra ż-żona tal-iżvilupp fil-limiti tal-lokal. Wara li kien nagħta l-permess qamet kontroversja li kienet waslet lill-iżviluppatur Joseph Portelli biex joħroġ jgħid li rtira l-permess, iżda l-permess kien għadu jidher sa ftit ta' żmien ilu. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg spjega r-raġunijiet għalfejn qed isir l-appell fosthom biex ma jqumux preċedenti simili fil-futur. Ir-raġuni li l-Kunsill tal-Qala mill-appell fuq din l-villa li ġiet approvata kien l-aktar. L-ewwel nett dik l-erja m'hemm xejn li huwa mibni. It-tieni nett ser ikun ta' preċedent tal-ħafna postijiet oħra f'Malta u Għawdex. Is-Sindku Laburista qal li l-każ dwar din l-applikazzjoni hija simili għall-applikazzjoni li kienet saret sabiex isir żvilupp għal skopijiet turistiċi fil-bajja pittoreska ta' Hondoq ir-Rumien. Bħala Sindku irrid ngħaddi messaġġ li l-Qala ma intomx ser ikolkom free ride fuq area awditet. L-appell mill-Kunsill Lokali tal-Qala sar flimkien mal-Fondazzjoni Din l-Art Ħelwa u Laqda Nature Trust. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.